F'pajjiżna feġġew ħdax-il każ ġdid ta' persuni infettati bil-coronavirus minn fost 249 swab li saru fl-aħħar sigħat biex issa total ta' każijiet pożittivi f'Malta tela għal 64. Dwar l-aħħar żviluppi is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li għall-ewwel darba ġie kkonfermat każ ta' anzjan li żviluppa l-kumplikazzjonijiet. L-anzjan huwa Malti ta' 61 sena li beda bis-sintomi fit-tlettax ta' Marzu. Huwa għandu l-kundizzjoni tal-pneumonia bilaterali li tfisser li ż-żewġ partijiet tal-pulmun għandhom infezzjoni qawwija li toħloq kumplikazzjonijiet minħabba l-coronavirus. Il-Professur Gauci saħqet li l-kundizzjoni tiegħu mhix kritika u m'għandux bżonn jiddaħħal fit-Taqsima tal-Kura intensiva. Taqiet jinżamm fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei u kull mandu bżonn huwa ossiġnu u monitoring tal-parameters tiegħu ħalli naraw li ma jkunx qiegħed jiddeterjora s-sitwazzjoni tiegħu. Però l-persuna ma kellux underlying medical conditions oħrajn li setgħu aggravaw iktar is-sitwazzjoni tiegħu. Is-sieħba tal-anzjan ta' 45 sena wkoll kellha sintomi u riżultat fil-pożittiv għall-virus. Iż-żewġ persuni jaħdmu flimkien u l-ħsibu li ġew esposti għall-virus fuq il-post tax-xogħol fejn kien hemm persuna li kienet imsiefra. Fl-aħħar sigħat ukoll kien hemm l-ewwel każ minn għawdex ta' raġel Malti ta' 69 sena li huwa maħsub li ħall-virus mingħand xi ħadd li kien preżenti għal laqgħa miegħu fl-10 ta' Marzu. Każ ieħor huwa ta' Malti ta' 63 sena li kien għall-btalla fin-nata fuq tal-Italja fit-8 ta' Marzu u beda bis-sintomi fl-14 tax-xahar. Huwa kien fi kwarantina obbligatorja u jgħix waħdu u ma kellu kuntatt ma' ħadd. Ir-riżulta fil-pożittiv ukoll raġel ta' 45 sena li kien il-Brażil. Persuna oħra li kienet miegħu qed isiru l-attestijiet għax hi wkoll żviluppat is-sintomi. Każ ieħor huwa ta' Maltija ta' 49 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa fil-privat. Hija żviluppat is-sintomi fi 17 ta' Marzu u l-awtoritajiet tas-saħħa qed jaħsbu li dan huwa każ ta' trasmissjoni lokali. Anzjana ta' 71 sena li riżultat fil-pożittiv fl-aħħar sigħat hija sieħba ta' anzjan li ħareġ pożittiv għal COVID-19 fl-aħħar jiem. Każ ieħor huwa ta' mara ta' 36 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa u li aktar xkella kuntatt ma' ħaddiem fis-settur tas-saħħa li riżulta fil-pożittiv il-ġimgħa l-oħra. Raġel Spanjol ta' 54 sena li jaħdem Malta u li kien Madrid bejn is-7 u 17 ta' Marzu irriżulta fil-pożittiv għal coronavirus. In-nies li setgħu ġew esposti kienu l-passiġġieri fuq l-istess titjira u qed isir eżerċizzju ta' assessjar man-nies li kienu fuq l-ajruplan miegħu. Każ ieħor huwa Indjan ta' 31 sena li jgħix u jaħdem Malta. Huwa każ relatat ma' persuni oħra li diġà kienu kkonfermati pożittivi fl-aħħar jiem u aktarx kien hemm trasmissjoni fuq il-post tax-xogħol. L-aħħar każ minn dawn il-11 hija mara ta' 30 sena li tiġi omm it-tifel ta' 3 snin li riżulta fil-pożittiv għal COVID-19 fl-aħħar jiem. Il-Professur Gauci qalet li daw kollha li qegħdin rikoverati l-isptar jinsabu fi stat tajjeb ta' saħħa. Inti tagħmel ir-recovery uffiċjalment meta inti jkollok 2 consecutive swabs li huma negattivi 24 hours apart. Però jkun hemm nies li fejn il-virus ikun dominanti ħafna u jibqa' ġal persuna nnifsu. Mhux bil-fors qed jagħmlu l-ħsara, aħna xorta nibqgħu nsegwhom, però il-fatt huwa li dak il-persuna jibqa' infettiv. Allura aħna hemmhekk imbagħad nibqgħu nżommuh f'kwarantina sakemm naraw li dal-persuna m'għadux infettiv. Il-Professur Gauci appellat biex issa aktar minn qatt qabel ma jsirx ħruġ bla bżonn b'mod partikolari l-anzjani. Rridu nifhmu li r-responsabilità hija ta' kull individwu li ma morrux postijiet fejn ħankunu ħafna ma' xulxin għaliex issa nafu li għandna trasmissjoni lokali. Tkun qed poġġi lilek innifsek f'riskju, qed tpoġġi lil persuni oħra tal-familja tiegħek f'riskju u tkun qiegħed ukoll tpoġġi lin-nazzjon kollu f'riskju għaliex tkun qiegħed dak il-persuna li tkun qiegħed tagħmel trasmissjoni minn persuna għall-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.